L-għajnuna tal-gvern se sservi ta' nifs u spalla għalina laqdiet li norganizzaw il-festi tal-patruni fl-bliet u l-irħula ta' Malta u Għawdex. Kliem il-President tal-Aqda Każini tal-Banda Noel Camilleri b'reazzjoni għad ħabbi ta' skema ta' €9,000,000 għas-soċjetajiet tal-Banda u laqdiet tal-Armar u n-Nar. Aħna konna wkoll ipproponejna dan l-aspett allura flimkien inħadem dan il-fond li ġie mħabbar il-biera u allura kull min involut fil-festi ma jrid ikun ukoll reġistrat bħala organizzazzjoni volontarja u compliant mal-liġi. Se jieħu jibbenefika dan il-fond. Dan issa jkun nifs qawwi biex da il-problemi jiġu mtaffin ftit mill-problemi li tiffaċċaw ħafna mill-għaqdiet tal-banda biex jiġu organizzati il-festi. Noel Camilleri spjega kif is-sentejn ta' pandemija laqtu bil-qawwi lil laqdiet volontarji u għalhekk għajnuniet bħal dawn ipoġġuhom fuq saqajhom sabiex ikomplu jżommu il-festi ħajja kif nafuhom. Kif tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet fil-jum ta' Tlieta, laqdiet se jkunu jistgħu jibbenefikaw minn sa massimu ta' €2,000 kull wieħed. Dawn il-flus jistgħu imorru għall-organizzazzjoni loġistika tal-festa fosthom il-kiri ta' makkinarju li jintuża l-festi, miżuri biex jitnaqqas il-periklu, pumpiera, stampar u anke sigurtà.